Mhux minni naqas jien ma tradejt lil ħadd. Dan kien il-klim li għażel juża Adrian Dalija waqt intervista fuq ix-Xandir Nazzjonali fil-konfront ta' Luis Galea. Luis Galea, għaliex involvejtu meta mifhum illi dan qed jappoġġa bil-miftuħ lil Bernard Grech. Inix dispjaċut il-imbagħad wara li kien iddikjara li għandna nappoġġjaw il-kap għax issa dik il-materja kienet magħluqa, iva, jiddispjaċini. Tajb. Però mhux minni naqas. Mhux minni naqas. Jien ma tradejt il-ħadd. Tħoss li tradik. Konċar fil-mistoqsija u tweġiba. Dalija għal dan wara li fix-xhur li għaddew ġiżvelat kif Galea nnifsu flimkien mal-ex kap Lorenz Gonzi kienu l-imħuħ wara l-kampanja tal-kandidat tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil Bernard Grech. Luis Galea tqabbad minn Dalija stessa biex jagħmel riforma fil-Partit Nazzjonalista li ma riforma kienet tinkludi statut ġdid. Dalija għar darboħra fetħila kontra r-rebelli li sfiduċjawh u kif huma raġuni vera għaliex il-Partit Nazzjonalista ma mexxix l quddiem fl-aħħar snin. Għalfejn ma wasalniex biżejjed. Għax kien hemm min kellu interess illi juża l-mezzi kollha biex ifixkel. Mistoqsijek jirriżenjax jekk jitlef elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista, Dalija qal li huwa qatt ma jċedi għal pressjoni. Jekk tkun imġija tirreżenja minn nies illi inti għadd huma kontrik x'ħad tagħmel? Nista' nassikurak li l-pressjoni, il-hurdles, id-daqqiet. Ma jkun hemm Bernard Grech kap, mhux inti kap. snin jiena ma nċedi qatt ma nissokkombi għall-ebda pressjoni. Dalija fetħila wkoll kontra l-avversarju ta' kontriħ fuq innuqqas ta' dibattiti f'din il-kampanja. Kummissjoni Elettorali tal-PN organizzat dibattitu bejnek u bejn Bernard Grech wara dik li kienu diġà votaw nofs it-tesserati. Ma toħroġx għajnek minna di? L-ewwel nies naqbel, iva, kien ikun ħafna iktar business li nagħmlu qabel. Jiena tlabt imma ara l-tliet dibattiti u dibattiti ta' veru. Għalli Bernard Grech u t-tim tiegħu ma ridux li jsir dibattitu. Resistenza kbira mit-tim kollu ta' il-kollega tiegħi Bernard Grech għax ma rridux li jsir dibattitu. Intant Dalija ma felaħx ma jitfax botta lejn Grech b'reazzjoni għan nuqqasijiet finanzjarji tiegħu relatati mat-taxxa u l-vatt, saħansitra ftaħar li ħallas taxxa sostanzjali. Jiena qatt ma kelli issues ma tat-taxxa ta' under declarations, ċoja ta' evażjoni ta' taxxa, allora qatt ma għamilt reati kriminali, qatt f'ħajti. Anzi, t-taxxa tiegħi turi li kienet sostanzjali ħafna. Din botta għal Bernard Grech? Le, din botta l-kull min fil-politika ma jiddikjarax ta' kollu li jaqla.